Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Tassew deret il-grazzja ta' Alla, deret l-imħabba ta' Alla bxejn fid-djufija ta' tarbija. Ejjew biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, niftħu beraħ il-moħħ tagħna, il-qalb tagħna biex nilqgħu is-sorpriża, in-novità, il-ħasda ta' Alla li jitfaċċa qudiemna mhux fil-qawwa, mhux fil-prepotenza, imma fil-fraġilità u fid-djufija umana ta' tarbija. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijitna u nitolbuh iħen għalina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu u Alla int mod tal-aġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u b'aġeb akbar ġeddittu wara li waqa'. Għamel li nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu oġbu jieħu semmana fin-natura tagħna l-bnedmin u li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-riesq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sion Alla tiegħek isaltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek ollew leħenhom, il-koll flimkien jajtu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lil mulej riġa lura f'Sion. Intom ħerbiet ta' Ġerusalemme, għajtu il-koll bil-ferħ, għax farraċ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalemme. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis, quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Flimkien. Għannu lil-mulej għalja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej bir-kull ismu. Flimkien? Ħabru min jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, x'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli leġu bih tiegħu. Flimkien? Titenna l-art, ħajħabbat il-bahar u kull ma fih, ħajfraħ ir-rabab kull ma fih, u jannu bil-ferħi siġar tal-bosk. Flimkien? Qoddim il-mulej għaxġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien? Tieni qari
bidu ta' litra l-Lut. Alla fl-modi kellem lil missirietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li huwa għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. Hu liben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u x-xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-għoli ta' smewwiet u b'hekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti ibni jien illum nissiltek, jew jiena nkun missieru u jkun ibni, imbagħad hu jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta jinbagħat l-anġli ħallewhom u telgħu is-sema, ir-raja bdew jgħidu lil xulxin: ejjew immorru Betlem, ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minn duda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-raja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-raja imbagħad reġgħu lura, isebħu jifaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien għalilhom. Il-kelma tal-mulej. M'hemmx mod isbaħ, m'hemmx mod aħjar, m'hemmx mod aqwa kif tiċċelebra l-miliet milli li tieħu sehem fl-Ewkaristija, milli li tieħu sehem fil-Qudiesa, kif qed tagħmlu intom, kif qed nagħmlu aħna lkoll. U għaliex dan ma ngħidux jien. Kif tafu qegħdin fil-bidu tal-Vanġelu ta' San Luqa, il-ġrajiet tal-infanzja
ta' twelid ta' Ġesu, l-infanzja tiegħu, t-tfulija tiegħu jinsabu fil-bidu ta' dan il-Vanġelu fl-ewwel 2 kapitli. Però intom tafu li ma' kapitli l-ewwel li nkitbu mill-Vanġelu. Għandkom idea kif Luqa u l-awturi l-oħra bdew jiktbu l-istorja ta' Ġesu. L-istorja ta' Ġesu bdew jiktbuha min-naħa ta' wara. Bdew jiktbuha mill-qawmien. Irrakkuntaw l-ewwel dak li kien l-iktar straordinarju. Bniedem li jmut u jirxoxta. Sa dakinhar tal-qawmien, it-twelid, il-ħajja tiegħu, il-ġrajiet tiegħu, ma tantx kellhom sinifikati kbar, straordinarji. Imma meta dan ir-raġel imowtu jqum, hemmhekk id-dixxiepli bdew jirraġunaw, bdew jaħsbu jirriflettu jgħidu mela min hu dan il-bniedem? Mela min hu dan ir-raġel li jgħix fostna li tkellem b'mod awtorevoli, li tkellem mhux bħal ħaddieħor imma b'mod qawwi li jagħmel eġubijiet, jagħmel il-mirakli, mela min hu dan ir-raġel? U hekk id-dixxiepli u l-evanġelisti bdew jiktbu il-ġrajiet imbagħad mill-bidu tal-istorja tiegħu. Dan x'ifisser? Dan ifisser illi m'għandniex nieħdu qata jekk diġà fir-rakkonti tat-twelid u tat-tfulija ta' Ġesu għandna r-rieħa tal-qawmin mill-mewt. Għandna t-toma ta' dak li rridu jaslu għalih fl-aħħar, il-qawmin mill-mewt. U jekk aħna nieqfu nirriflettu fuq din il-ġrajja kif jirrakkuntajilna sal-Luqa, insibu elementi, sinjali diġà ta' dik il-ġrajja tal-aħħar tal-mewt ta' Ġesu u tal-qawmin tiegħu mill-imwietek. Ħarsu ftit lejn l-artal. Dak li qed intaraw qudiemkom huwa veru huwa minnu. Il-kurċifiss Ġesu msallab u Ġesu li għadu qed jitwieled. X'differenza hemm bejniethom? Assolutament xejn. Assolutament xejn. Sa-Luqa jirrakkuntalna li Ġesu jitwieled f'Betlehem, Betlehem, id-dar tal-ħobs jew id-dar tal-ikel. Aħna nafu li l-oriġini tal-isem Betlehem imur kważi 2000 sena qabel Kristu fi żmien il-Kananej. Betlakem kienet titqis bħala il-belt ta' Alla idolu falz Lakem, jismu Lakem. Però imbagħad bil-mod il-mod dan l-isem kif ġie mawweġ mill-Lut ħa s-sinifikat li nafu bih illum. Id-dar tal-ħobs jew id-dar tal-ikel. Kombinazzjoni li Ġesu jitwieled propju fid-dar tal-ħobs, id-dar tal-ikel, Sa-Luqa jsejħilha il-belt ta' David. Mhux veru, mhux veru, il-belt ta' David ma kienx Betlehem, il-belt ta' David kienet Sion, Ġerusalem. Araw l-Antik Testament kollu, il-ħin kollu jirrepeti, ma speċjali fil-Kotba ta' Samuel u fil-Kotba ta' Slaten, il-belt ta' David Sion, Ġerusalem. Imma Betlehem David jitwieled, Betlehem David jeżerċita, iħaddem il-rwol tiegħu, il-funzjoni tiegħu, mhux ta' re, mhux ta' sultan, imma ta' raj. Imma ta' raj. Ta' raj li jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. U allura mhux kombinazzjoni li Sa-Luqa jgħidilna marru jinkitbu f'Betlehem, il-belt ta' David, il-belt tar-raj, id-dar tal-ħobs, id-dar tal-ikel. Ippruvaw irriflettu ftit u waħsbu dak li bdejna beħ fil-bidu. Tiċċelebra miliet tas-sew jekk tieħu sehem fl-Ewkaristija, id-dar tal-ħobs, id-dar tal-ikel. U iktar xejdilna Sa-Luqa, jgħidilna illi twieled f'maxtura fil-post tal-ikel għax ma kienx hemm post tal-jom fil-Kataluma isejħilha Sa-Luqa, Kataluma. Aħna traduċejnija bil-kelma lukanda, ma tfissirx eżatt lukanda, imma tfisser in-naħħa ta' barra u xek ta' kif kienu mibnijin id-djar foqra ta' dakinhar. L-ewwel kien hemm id-daqsxejn ta' għar ġewwa naturali, imbagħad kienu jkompluh bi ftit ħitan, bi ftit ħajt, u b'daqsxejn ta' tisqifa. U dik it-tisqifa ta' barra kienet tissejjaħ
il-kataluma. Kataluma. Però din il-kataluma nsibuha darb'oħra fil-Vanġelu ta' San Luqa, tafu meta? F'kapitlu 22. X'jagħmel Ġesu f'kapitlu 22? Isejjaħ żewġ dixxipli jgħidilhom morru ħejjuli il-kataluma, il-post, biex nagħmlu l-ikla tal-għejd. Biex nagħmlu l-ikla. U x'għamel Ġesu fl-ikla tal-għejd? Tal-ispjegazzjoni frit imma reali, f'rappreżentazzjoni imma ta' veru li għadna ngħixu llum ta' sinifikat it-tifsira ta' dak li kien ser jiġri wara. Il-mewt tiegħu fuq is-salib u l-qawmin tiegħu ħudu kulu dan hu ġismi, ħudu wixorbu. Dak li se nagħmlu aħna issa biex jgħidilhom li dik il-mewt li kienet ġejja wara, dak is-swat, dik l-ottja tiegħu li kienet ġejja wara, ma kienitx ikkawżata minn Kajfa, minn Pilatu, mis-soldati Rumani, jew mill-qassin le, imma kienet qotja tiegħu personali. Ħudu kullu dan hu ġismi. Ħudu wixorbu dan hu demmi. Jien irid inkun l-ikel tal-ħajja tagħkom. Imma mhux biss. San Luqa jgħidilna illi Marija geżuritu fi sqietu fil-faxxex u meditu f'maxtura. U jerġa' juża l-istess verb, San Ġilormu meta jagħmel it-traduzzjoni mill-lingwi oriġinali għal-Latin, juża l-istess verb involvit, geżuritu. Geżuruh lil Ġesu meta? Geżuruh biex kefnuh qabel id-difna. Araw kif huma marbutejn il-ġrajiet tal-bidu u tal-aħħar, imma mhux biss. Fit-twelid ta' Ġesu għandna l-anġlu illi jidher lir-rajja u dawk jitwerru u dan jgħidilhom la tibżgħux. Il-Vanġelu jgħidilna u twerru biża' tas-sew kbir. Imbagħad meta l-anġlu jgħidilhom ifirħu b'ferħ tas-sew kbir lir-rajja. Imma dan l-anġlu ta' Betlem huwa wkoll preżenti fuq il-qabar ta' Ġesu. U lin-nisa jgħidilhom la tibżgħux. Għax dak li qegħdin tfittxu il-mejjed mhuwiex hawn. Qam. U dawk ukoll bħar-rajja tal-lum li smajna fil-Vanġelu. Jerġgħu lura u jfaħru lill-Alla u jmorru jxandru il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Mela l-Ewkaristija hija l-mod kif illum nistgħu ngħixu fir-realtà, fil-verità din l-esperjenza ta' twelid ta' Ġesu. Fil-liturġija u xek għandna tifkiriet ta' ġrajiet u għandna lejxin ta' misteru, palmu l-misteru tal-għejd, per eżempju. Nejxu mill-ġdid il-misteru tal-għejd. Il-misteru tal-għejd jitwettaq illum aħna niċċelebraw l-Ewkaristija u Sant Wistin il-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu jsejħilha il-misteru ta' twelid ta' Ġesu. Ġifieri qegħdin ngħixu illum. Ġesu jittwielet illum, issa. Ġesu jitwielet fl-Ewkaristija, Ġesu jitwielet fil-qalb tiegħi, fil-qalb tiegħek. Ġesu jibda jgħix fija. U l-loġika kollha li kien hemm wara din l-istorja sa mit-twelid sal-mewt ta' Ġesu l-qawmien hija waħda sempliċi. Alla li jagħti lilu nnifsu kontinwament lill-bniedem. Alla li jagħtina lilu nnifsu kontinwament. Il-funzjoni tal-ikel x'inhi? Il-funzjoni tal-ikel hi waħda għal kollox altruista. L-eżistenza tal-ikel, is-sinifikat tal-ikel jiddependi minn ħaġa waħda, minn kemm kapaċi jitmermer, jispiċċa, jiġi konsmat biex jagħti l-enerġija, biex jagħti l-ħajja. Biex jagħti l-ħajja. Betlem, Kataluma, il-faxex, ir-rajja, l-anġlu. Preżenti kemm fit-twelid kif ukoll fil-mewt u l-qawmin ta' Ġesu u preżenti issa hawnhekk bħalissa fl-Ewkaristija. Ħudu kulu dan hu ġismi. Jalla kull wieħed u kull waħda minna llejla norġu minn hawn mimlijin din l-enerġija altruista, mimlijin din l-imħabba ta' Alla li jagħti lilu nnifsu kontinwament, mimlijin bil-qawwa bl-enerġija
li toħroġ minn dan l-ikel. U jekk Alla San Pawl ifaħru lill-Alla, u xek f'dak l-innu tal-ittra lill-Filippin, għaliex Ġesu ma qaċ fit-tex tiegħu imma jsir bniedem. Isir il-sejr saħan sitrajiet. Aħna jien u int illum nistgħu ngħidu mhux biss isir il-sejr jieħu l-mewt tas-salib, imma jsir biċċa ħobs. Jaqa' fil-ħajja inanimata. Jaqa' f'reżistenza mingħajr ħajja biċċa ħobs biex aħna nkunu nistgħu nieħdu l-ħajja. Daqshekk huwa aċċessibbli Alla tagħna. Ejjew mhux nabbużaw minn din l-aċċessibilità, mhux nabbużaw minn din l-umiltà, imma llum tassew ninżlu arkubtejna, illum tassew b'sens kbir ta' umiltà nimmeraviljaw rwieħna quddiem il-kobor ta' djufija ta' Alla tagħna. Meta niġu biex nistqarru llum waqt il-kredu, il-misteru ta' Alla li jsir bniedem minn Marja Verġni, ninżlu arkubtejna inqimu id-djufija, il-fraġilità tal-qawwa ta' Alla. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu tifnu. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' tnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ċej. Amen. Aħna winroddu ħajr lill-Alla għaliex jum għaddej speċjalina bit-twerid fostna tal-iben ta' Alla nitolbuh il-grazzja li kif qed nifirħu llum ma xarafna l-misteru tad-dawl ta' ibnu hekk fis-sema nitaxqu bis-sebħ tiegħu meta jasal il-waqt. Għal-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu, lill-Ommu Marija li welditu, lil-faqar u fl-umiltà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin foqra mwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar jew bla ikel, jew li huma maħqurin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jgħallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li jinġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu l-Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija u Ġuseppi u r-Raja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ma dawn it-talbiet nafdaw l-ħnina kbira ta' Alla li l-ħutna mejtejn, partikolarment il-benefatturi ta' dan il-katedral, lil-Merjen u Joe Grek u lil-Salvu Grek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier Alla ta' dejjem li tista' kollox,
bil-misteru tal-verb tiegħek magħmul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Għatina li nkunu dejjem imdawlin minn din id-dija biex ma nfittxu qatt id-dlamijiet ta' dnub bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulejdi l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrab tal-kollox il-korla tiegħek minn fuqna u rġajt ħabbibtna miegħek u bija wkoll aħna natuk qima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna, għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek.
Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddejtiek mingħajr ma jistoqli mal-Isqof Charles, l-Isqof Joe u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla u missier, jew nagħmlu l-qalb għaliex tant iħobbna li tagħna lill-ibnu. Jekk jagħtina lill-ibnu jgħidilna San Pawl, kif ma jagħtinix kollox miegħu. B'din il-fiduċja fih, b'sens kbir ta' fraternità bejnietna, ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija.
inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxejn. Dan hu l-ħaruf tal-lam, dan hu Ġesu li twilet f'maxtura u mit fuq salib, dan hu dan li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u li ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għamel u Alla ħanin li s-Salvatur tad-dinja imwieled illum bħalma għamilna u tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fisem l-isqof Anton Tewma, fisem il-kapitu tal-katedral nawguralkom il-miliet it-tajjeb. Kif qal l-isqof xieraq li dan il-misteru jitkompla f'ħajjitna. Kif Kristu tagħna lilu nnifsu aħna wkoll xprunati imbuttati mill-eżempju tiegħu narfu ninataw għal xulxin. Dan huwa l-isbaħ jiel li jħalli fina il-miliet. Waslu dal-awguri tagħna lil morda u lill-anzjani u lil dawk li huma imġarba fil-ħajja. Issa jkollna l-aħħar quddiesa fis-7:15, nirrakkomandalkom aħna u ħerġin noħorġu bil-mod mill-Knisja sabiex sadattant jaslu n-nies l-oħra għal quddiesa l-aħħar waħda tas-7:15. Il-mulej ma'kom. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa d-lamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum qaddejs ikeċċi minkom id-lamijiet tal-ħażen u jimlaq qlubkom bid-dawl tal-qdusija. Amen. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bilena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. Amen. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu qaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bisliem u jsaħħaħ ir-rida tajba tagħkom u jsaħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċ ta' Kristu. Inroddu ħajr lillah.